Kważi ġimgħa u nofs mindu l-kuntistabli Simon Xkembri kien kważi telef ħajtu wara li ttajjer minn ġuvni ta' 17-il sena f'Ħalluqa, il-kundizzjoni medika tiegħu qed titjieb ma' kuljum li jgħaddi. L-Ispettur Herman Mula li hu l-kelliem ewlieni tal-familja Xkembri stqar ma' News li minkejja li triqa l-fejqani waħda twila jidher li Xkembri qed iwieġeb tajjeb għall-kura li qed tingħatalu tant li jinsab luċidu konxu tar-realtajiet li qed jiffaċċja. We can look back ġimgħa u ftit down the line u ngħidu ħanejtek li filli kien f'xifer il-mewt, illi kienet skontata li ħajmut Simon u f'daqqa waħda kull jum dejjem jagħmel dik it-tick improvement. L-ewwel fetaħ għajnejh u mbagħad beda jitkellem u mbagħad beda jieħu xi naqa' likwidi jirnexxielu u issa dan l-aħħar jumej fil-fatt anke naqra solidi qiegħed jiekol, jiġifieri dak huwa sinjal tajjeb immens. Wara li kien hemm ħafna li ħadu l-inizjattiva li jiġbru xi fondi għal kuntistabli Xkembri, il-familja ħolqot żewġ kontijiet bankarji biex il-ġbir ikun regolarizzat u jiġu eliminati l-abbużi. Issa li l-affarijiet qabdu triq tajba, il-familja u l-ħbib ta' Simon ħassew li għandhom imorru pass ieħor il qudiem. Dwar dan l-Ispettur Mula spjega ma' News li qed jitfassal qafas għall-fondazzjoni li mhux biss ser tieħu ħsieb il-ħtiġijiet ta' Simon, iżda wkoll ta' dawk li tmisshom ix-xorta ħażina li weġġgħu waqt il-qadi ta' dmirijietom. Once li jissettjaw ilna, din il-fondi ħajġu trasferiti kollha fiha, tajjeb li wieħed ikun jaf illi l-iskop tagħha tkun one illi jkun hemm accountability, professjonalità u auditing. Auditing li huwa indipendenti kemm il-familja Xkembri u kemm il-ħbib tiegħu. L-ewwel muħanejnu il-kawża ta' Simon, però il-flus li ħajibqa' jekk jibqa' u anka jekk ma jibqax din il-fondazzjoni hija l-iskop tagħha illi taħdem għal nies illi sfortunatament fil-futur jistgħu jgħaddu mill-istess esperjenzi ta' Simon u mhux fil-pulizija biss. Intant rapporti fil-medja qalu li matul il-lejl li għadda il-ħanut tal-familja Fraħal Ġdid kien fil-mira ta' attentat ta' serqa.